Waqt diskors li għamel fil-Gżira Awċija, il-Prim Ministru Robert Abela infex fl-Litanija ta' ftaħir li se jkunu li jagħmel learning bejn Malta u Għawdex, proposta li ħareġ biha x-xahar li għadda il-Partit Nazzjonalista fejn fost l-oħrajn apparti learning ippropona li jitkabbar il-port tal-Imġar u żewġ vapuri ġodda. Al kontrarju tal-Partit Nazzjonalista li ħass li għandu jsir titjib fil-qasam tas-saħħa fosthom li l-Awċin jerġgħu jieħdu s-servizz ta' saħħa f'idejhom kif ukoll Sptar Ġenerali ġdid, modern u attrezzat, il-Prim Ministru waqt id-diskors tiegħu ħass li m'għandux jagħti importanza lil dan is-settur u ma semma xejn dwar dan. Robert Abela nesa wkoll il-problema li bħalissa tinsab fuq fom kulħadd, dik tal-għoli tal-ħajja. Dan meta aktar kmieni din il-ġimgħa f'ċifri ppubblikati mill-Gvern juru li l-indiċi tal-prezzijiet fix-xahar ta' Awwissu żdied meta mqabbel ma' Lulju. Waqt id-diskors tiegħu Abela nfexx ukoll fi ftaħir li se jkun qed jagħti lil Għawdex rekords ta' fondi Ewropej. Iżda nesa jgħid li kien propju l-Partit Nazzjonalista li daħħal lil pajjiżna fl-Unjoni Ewropea. U nesa jgħid ukoll li l-partit li tiegħu u l-mexxej kien kontra li pajjiżna jissieħeb fl-Unjoni Ewropea. Waqt l-istess attività diversi persuni li jagħmlu l-intervent tagħhom saħħu li hemm bżonn tiġi indirizzata l-problema ta' kostruzzjoni f'pajjiżna. Irrid inkun onest ukoll. Ħafna jew waħda mill-iktar tħassib li instema' inkollu waqt il-laqat li kellna kienet propju l-issue tal-kostruzzjoni li jiena nsejħilha ħafna drabi eċċessiva u barra minn posta. U din torbot mal-punt li elenkajt fidilu l-issue li din qed tiċċallinġja l-identità tagħna. Naħseb kif qal il-kellim ta' qabli Ġosma Zoppardi, naħseb wasal iż-żmien li nindirizzaw din l-issue ukoll mill-iktar fis possibbli. Iżda l-Prim Ministru l-iżvilupp hemm bżonn li jsir.